Fin-negozju il-kumpaniji Maltin fost l-aktar li jdumu biex iħallsu lil xulxin. Min stħarriġ li jsir kull sena mill-Malta Association of Credit Management l-MACM fost il-membri tagħha jirriżulta li jdumu medja ta' bejn 80 u 81 ġurnata. Il-medja fl-Unjoni Ewropea hija mal-45 ġurnata. Id-Direttur Ġenerali tal-MACM Josef Buzutti li spjega li Malta titqabbel ma' pajjiżi Mediterranji oħra bħal Ċipru, il-Greċja, Spanja u l-Italja t'isfel fejn in-negozji ħallsu iktar tard. Però having said that xorta Malta fost l-iktar pajjiżi li ndumu biex inħallsu, ġifieri importanti li nimpruvjaw għadik ukoll. Tajjeb, però kif qedtlek, ma ddejjaqniex daqshekk illa għaliex il-kultura ta' kif aħna nagħmlu n-negozju tagħna huwa totalment differenti minn negozju aħna uniċi ħafna minn dak li għamlu pajjiżi oħra. Waqt li qal li importanti li l-ħlas isir fil-ħin miftijem, is-Sur Buzutti qal li l-fatt li s-suq ekonomiku Malti huwa żgħir u li l-Maltin jafu lil xulxin sew jgħin biex jifhmu aktar lil xulxin meta jagħmlu n-negozju bejniethom u jkollhom relazzjoni fit-tul. L-industrija tal-assikurazzjoni hija fost dawk li ħallsu l-aktar fil-pront filwaqt li fis-settur tal-kostruzzjoni hemm l-użanza li l-ħlas isir bit-partit. Fil-jiem li għaddew il-Bank Ċentrali Ewropew rreveda r-rata ta' interess għal pagamenti li jsiru tard fi transazzjonijiet kummerċjali, jiġifieri bejn negozju u negozju u gvern. Malta bdiet tapplika direttiva tal-Unjoni Ewropea kontra ħlasijiet li jsiru tard fi transazzjonijiet kummerċjali fl-2012. Tagħti id-dritt lil min qiegħed ibih on credit biex jekk ma jitħallas fil-ħin miftijem mal-klijent tiegħu, ikollu dritt li jiċċarġah l-interessi. Issa, l-interessi jiġu maħdumin 8% standard plus l-ECB reference rate. Ir-rata ta' referenza tal-Bank Ċentrali Ewropew tinbidel darbtejn fis-sena f'Jannar u Lulju. Pereżempju, issa ir-reference rate qiegħda 3.15. Allura min qiegħed ibih on credit jekk ma tħallas għandu dritt jiċċarġa interessi bil-11.15% minn issa sa Lulju. Is-sena li għaddiet f'Jannar kienet 12.5% u f'Lulju 12.25%.